F'artiklu li der fl-aħħar ħarġa tal-Gazzetta tan-nhar ta' Ħadd tal-Partit Nazzjonalista nifsu il-Mument, l-opinjonista Charles Schembri isostni li r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet jitlob li jiġi koordinat rapport analitiku ta' evalwazzjoni. Is-sidien tal-Partit Nazzjonalista it-tesserati qed jitolbu jifmu s-sitwazzjoni u t-triq il-qudiem permezz ta' rapport evalwazzjoni, rapport analitiku u kritiku. Fl-artiklu tiegħu intitulat it-triq il-qudiem, Charles Schembri indirizza d-diskussjoni li għaddejja, speċjalment fost it-tesserati nazzjonalisti dwar jekk għandux isir rapport tat-telfa mitmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fl-artiklu tiegħu Schembri sostna li r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali tal-2022 jitlob li jkun koordinat rapport analitiku ta' evalwazzjoni. Dan għandu jsir permezz ta' grupp ta' persuni kompetenti primarjament f'temi soċjo-ekonomiċi ta' tmexxija politika, tal-mezzi tal-komunikazzjoni, tar-riċerka u tat-taħriġ tal-formazzjoni politika. Charles Schembri kiteb li din l-analiżi għandha tiġi assenjata lill-Aġenzija li diċa topera fiħdan il-Partit Nazzjonalista fil-waqt li fl-istess ħin issir b'awtonomija mill-partit. Fil-jiem li għaddewa News staqs aktar minn darba jekkux se jsir rapport dwar it-telfa elettorali, iżda risposti li nata juru li tmexxija twali trid tmur fid-direzzjoni opposta ta' dak li qed jitlob l-opinjonista tal-Gazzetta il-Mument. Fost dawk li ġew affaċċjati b'din il-mistoqsija dwar jekk hux se jsir rapport għat-telfa, kien hemm il-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius li wera bl-aktar mod ċar kif il-Partit Nazzjonalista mhuwiex f'pożizzjoni jgħidu wiex se jsir rapport għat-telfa wara r-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Ma taħsibx li arroganza li ma jsirx dan? Ma taħsibx li arroganza li dan ma jsirx anke fl-interess tal-votanti nazzjonalisti? Hekk tif rapport kif qed tifhem inti li jkollok tnejn tlieta minn nies imqabdin apposta persa biex jagħmlu rapport huma, dik hija xaġa interna tal-partit li mbagħad inkunu nieħdu ngħadduha jew ngħidulkom le lilkom bħala ġurnalisti. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Oppożizzjoni Mark Anthony Samut, wieħed mill-ewlenin tal-establishment nazzjonalista, għallilna li din mhix kwistjoni ta' rapporti. Jsir rapport għat-telfa? Naħseb diġa ġiet risposta minn ħadd ieħor dik il-mistoqsija. Ma taħsibx għandu jiġi pubblikat wieħed imma? Kwistjoni mhix ta' rapporti. Dawn ir-risposti jmorru qid fit mal-atteġġjament tal-kap tal-partit Bernard Grech li jażel jipponta lejn ħadd ieħor iżda mhux lejh innifsu għat-tort tal-akbar telfa f'elezzjoni ġenerali fl-istorja ta' Malta sovrana. Sorsi fid-dar ċentrali qalu lil One News li Bernard Grech ma jridx jagħmel rapport għat-telfa biex ma jżidx aktar pressjoni fuqu minn dak li diġà hemm. Is-sorsi kkumentaw li Bernard Grech irid li jżomm postu bħala kap u kollox jibqa' dej daqs li kieku qatt ma tilef l-elezzjoni ġenerali.